Il-Prim Ministru Joseph Muscat ara testimonjanza ta' Tonio Fenech li tfaħħar lill-kumpanija Henley & Partners illi fl-aħħar ġimgħat sfat fil-mira ta' kritika mill-oppożizzjoni. Tonio Fenech der viżibilment maħsud u jiftaħ idejh għal dan il-kumment tal-Prim Ministru li waqqal kollox il-kritika tal-oppożizzjoni fil-konfront ta' din il-kumpanija. Henley & Partners hija l-kumpanija li ingħatat ir-responsabilità min-naħa tal-Gvern għal promozzjoni tal-programm u li proċessar tal-applikazzjonijiet tal-kisba taċ-ċittadinanza b'investiment. Kellej l-aħħar tad-diskors tiegħu fil-Parlament it-tlieta filgħaxija li l-Prim Ministru Joseph Muscat ikkwota ittra illi fiha Tonio Fenech faħħar lill-kumpanija Henley & Partners. Waħda mit-testimonials li għandhom, waħda mill fejn jiktbu n-nies li jkunu ħadmu magħhom, x'għandhom xi jgħidhom dwaru. U jgħidlek dat testimonial. One firm which we have had the pleasure of working with is Henley & Partners. Internationally recognized as the firm of choice for residence and citizenship planning, we sought their advice for the reform of our residence schemes and the development of new programs designed to attract foreign investors to settle in our country. Their knowledge and expertise in this area are truly unrivaled, and they have imparted to us some very valuable advice. Iffirmat Tonio Fenech. L-oppożizzjoni nazzjonalista ilha diversi ġimgħat tipponta subajja lejn il-kumpanija Henley & Partners u l-commissions li din se tkun qed tieħu fuq kull applikazzjoni għaċ-ċittadinanza. Saħansitra talbet lill-Gvern biex jippubblika l-kuntratt ma' Henley & Partners, xi ħaġa li l-Gvern għamel u li rriżulta li l-commission li ser tieħu din il-kumpanija se tkun ta' madwar 26,000 euro fuq kull applikazzjoni, ċifra li hija ferm inqas minn dak li qal il-kelliem tal-oppożizzjoni għall-intern Jason Azzopardi li skontu l-Commission fuq klient wieħed tal-Individual Investors Program kienet se tkun ta' 140,000 euro. Dwar l-iskema ta' ċittadinanza l-Partit Nazzjonalista ilu jbeżża diversi ġimgħat li ma tattika qed turi kif il-partit fl-oppożizzjoni huwa kontra l-investiment f'pajjiżna. It-testimonjanza tal-Prim Ministru Joseph Muscat kompli tikkonferma kemm Tonio Fenech u l-partit tiegħu qegħdin fuq in-naħa l-ħażina fejn tidħol din l-iskema u l-Gvern jinsab determinat li jibqa' dej billi jattira nies barranin ta' valur u li jistgħu jikkontribwixxu fl-ekonomija permezz ta' investiment.